Għad-dilettanti tan-nar il-ħidma tibda sa minn ftit ġranet biss minn wara l-festa li tkun għadha kif għaddiet. L-entużjasti tal-piroteknika fiħdan l-għaqda tan-nar San Mikil Taħallija mhux binqas. Kif tgħaddi l-festa isir it-tindif neċessarju fl-eliqi minn fejn jinħaraq in-nar u fil-kamra tan-nar il-kannin jibdew jitpoġġew f'posthom. Minn hemm il-qudiem tibda ħidma ma taqta' xejn għal sena sħiħa. Jibda x-xogħol ta' tqattih tal-kartun, il-brim tal-iskrataġġ u dak kollu li jkun hemm bżonn għal manifattura tal-lob tan-nar. F'Diċembru il-volontira jaħsbu biex jibdew jiġbru ż-żerġun mill-frijaj ta' dwili. Ftit xhur qabel il-festa mbagħad jinħaraq u jiġi mħallat ma' materjal ieħor li jintuża fis-sena tal-piroteknika. Fil-bidu tas-sena jitkompla l-proċess tal-immastirar tal-beraq kif ukoll titlesta l-istilla li tintuża għal mortali u jsiru l-kaxxi infernali li jintużaw b'mod speċjali waqt it-tridijiet. It-ħejjiet jintensifikaw aktar fil-jiem qrib il-festa. Wara li jitlesta l-ippustjar kollu tal-istilla fil-murtali tal-kulur, tal-blalen u tal-beraq, jibda t-taħxin ta' dawn il-murtali. Barra dan ikun għaddej ġmielu wkoll ix-xogħol tan-nar tal-art, isir il-mili tal-gas tal-kulur u anke l-ikkargar tal-funtani. Fil-ġunet tal-festa jibdew jitħejjew ukoll il-kanen fl-eliqi minn fejn jinħaraq in-nar li jkun inħadem u l-murtali lesti għall-ħruq jitpoġġew fi kmamar siguri. Brian Spiteri li huwa d-detentur tal-liċenzja u l-President tal-Għaqda tan-nar San Mikil Taħallija tkellem dwar kemm dan ix-xogħol jirrikriedi proċess twil u li fih iridu jittieħdu ħafna prekawzjonijiet tas-sigurtà. Tibda l-ewwel nett li l-ħaddiema kollha jkunu liċenzjati bil-liċenzja neċessarja. Li dejjem iżżomm il-post tan-nar nadif kemm jista' jkun li tara l-dawra tal-post tan-nar ukoll nadif ukoll. Tara li l-aċċessi għall-kamra tan-nar ikunu qegħdin liberi kemm għalina kif ukoll għal f'każ ta' emerġenza. Joseph Zar, uffiċjal għal relazzjonijiet pubbliċi ta' din il-Kamra tan-nar, qasam ma' naħsibijietu dwar is-sagrifiċċji li tirrikjedi l-arti tal-piroteknika. Napprezza għax naf sakrifiċċji dawn jagħmlu sena sħiħa maqtuwa minn mal-familja li diġà sakrifiċċju kbir. Għandek xogħol fil-każ tan-nar taf li qed f'perikju nkollu. Għandek ukoll delizzju li huwa perikolus, ma fl-istess ħin sabiħ ħafna. Sabiħ huwa arti li meta tibda tmissu tara kemm jinvolvi xogħol.